7,072 persuna rċevew aktar minn 1,000 euro kull wieħed f'pagament ta' benefiċċji li qed jingħataw lil persuni milquta mill-pandemija. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet bħala parti mis-sitt proċess ta' ħlasijiet ta' benefiċċji. Qal li tħallsu wkoll 735,000 euro f'kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali. B'hekk in-nefqa tal-Gvern f'benefiċċji għal waqt il-pandemija issa telet għal 7,350,000 euro. Fil-konferenza ntqal li sa issa daħlu 9,670 applikazzjoni u ġew maħduma 98.7% tal-applikazzjonijiet. Fost dawk li tħallsu hemm 5,863 persuna li jew irċevew il-benefiċċju tal-ġenituri li waqfu jaħdmu biex jieħdu ħsieb lil uliedhom jew dak mediku jew tad-diżabilità waqt li żammew l-impjieg. Ir-riżulta li 399 persuna waqfu l-benefiċċju u rritornaw għax-xogħol. Għaldaqstant sa issa anki bl-għajnuna tal-iskemi tal-Malta Enterprise ġew salvati 94,000 impjieg. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu tkellem dwar il-ħidma li qed issir minn meta bdiet il-pandemija sabiex il-flus jibbenefika minnhom minn vera ġie milqut l-aktar. Ir-rata ta' assessjar ta' dawn l-applikazzjonijiet kważi qiegħda viċin il-100%, ġifieri qegħdin 99% li jfisser illi applikazzjoni ġdida qed tinħadem kważi immedjatament. Dawk li huma familji li qed jitħallsu issa kważi 7,100 qed jirċievu l-benefiċċju li bejniethom dawn sa issa tħallsu 6.6 miljun euro li meta mbagħad tot miegħu il-ħlas tal-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali qed nitkellmu fuq spiża totali ta' 7.35 miljun euro. Il-Ministru Michael Falzon qal li bħallum 64 sena ilu l-Parlament Malti għadda l-ewwel liġi fil-qasam tas-Solidarjetà Soċjali. B'hekk twieled ukoll id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali bil-Ministru Michael Falzon irringrazzja lil ħaddiema li bis-sem tagħhom u bl-għajnuna li għad il-Gvern jgħinu lil minnu fil-bżonn itejjeb ħajtu. Bħala amministrazzjoni bla dubju li m'għandha xejn l-amministrazzjoni m'għandu xejn il-Partit Laburista għandu rabta intima mal-qasam soċjali. Għandna liġi li jitmu lura 64 sena, imma ma rridux naraw li l-liġi biss hija l-monument. Il-monument x'inhu huwa l-monument veru, il-Children's Allowance, illi inti għandek minimum wage, illi inti taħdem 40 siegħa fil-ġimgħa. Dawn huma kollha monumenti ta' din l-amministrazzjoni. Llum tajna rendikont fuq l-erba' skemi fejn hawnhekk wasalna viċin l-10,000 applikazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.